Il-Kummissarju tal-Pulizija Lawrence Cutajar ikkonferma li l-Pulizija qed tinvestiga s-sejbiet tal-inkjesta E-Grant. Dan sostnieħ waqt ix-xhieda tiegħu fil-kawża li l-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija fetaħ kontra l-Avukat Ġenerali dwar il-pubblikazzjoni sħiħa tal-inkjesta E-Grant. Quddiem l-imħallef Robert Manġon, il-Kummissarju spjega li fuq talba tal-Maġistrat Aron Buġejja, il-Pulizija bdiet tinvestiga l-għerq li kien fiha l-gidba E-Grant. Dwar l-inkjesta, il-Kummissarju spjega kif il-Korp tal-Pulizija ingħatatlu kopja sħiħa tal-inkjesta mill-Avukat Ġenerali. Din l-inkjesta ta' 1500 paġna intbatet b'email lill-Assistent Kummissarju Ian Abdillah f'Settembru li għadda. Żvela li bħalissa hemm 3 spetturi li qed jinvestigaw l-eżitu tal-inkjesta li ċċertifikat l-akbar gidba politika fil-konfront tal-Prim Ministru u familtu. Il-Kummissarju spjega li kull spettur għandu surġent u kuntistabbli li għandhom aċċess għal partijiet mill-inkjesta. Il-Kap Nazzjonalista Adrian Delija ma qabilx u kritika l-fatt li hemm numru żgħir ta' pulizija li għandhom aċċess għal din l-informazzjoni li tista' tistabbilixxi min kien il-moħħ wara l-frame-up fuq il-Prim Ministru. Għadna kif spiċċajna seduta oħra, llum tallimna li neffetti hemm 11 persuna oħra minn tal-inqas li għandhom ir-rapport sħiħ. Fis-seduta xedu koll id-Deputat Kap tal-Komunikazzjoni tal-Gvern Matthew Carbone li spjega kif huwa sar jaf bil-konklużjoni tal-inkjesta mill-istqarrija li ħareġ l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. Spjega kif dakinhar li ġiet ippubblikata l-inkjesta huwa għamel kuntatt mal-mezzi tax-xandir biex ikunu preżenti għal konferenza tal-aħbarijiet. Xedt li kull mara kienu l-konklużjoni tal-inkjesta li kkonfermaw li l-allegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista ma kienx minnha. Wara li l-qorti widbet lill-avukat ta' Delija għall ettaġġament tiegħu max-xhud, is-Sur Carbone spjega li mill-konklużjonijiet tal-inkjesta tfasslet l-istqarrija li kellha tiġi ppubblikata fit-tmiem il-konferenza tal-aħbarijiet mill-Prim Ministru dwar l-inkjesta. Huwa kkonferma x-xhieda li tal-Kap tal-Komunikazzjoni tal-Gvern Kert Farrugia ftit tal-ġimgħat ilu fejn xedt li huwa ma kellux aċċess għall kumplament tal-inkjesta. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.